Mal-bidu ta' Ottubru bdiet il-kampanja Pink October-Movember illi qed titmexxa mill-Fondazzjoni Marigold bil-għan li tqajjem aktar kuxjenza dwar tipi differenti ta' kanċer li jaffettwaw lin-nisa u l-irġiel. Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Michelle Muscat spjegat ma' One News li din is-sena se tingħata attenzjoni partikolari wkoll lill-kanċer tal-ovarji u tal-għonq tal-utru, kif ukoll il-kanċer tal-prostata u tat-testikoli fl-irġiel. Tul il-kampanja se jintwerew filmati edukattivi dwar kif persuna tista' tiċċekkja lilha nnifisha fil-privatezza ta' dara għal ċertu tip ta' kanċer u fuq kollox l-importanza ta' monitoraġġ kontinwu fuq saħħitna ta' kuljum. Dawn il-messaġġi u filmati se jkunu disponibbli wkoll fuq il-midja soċjali tal-Fondazzjoni u tal-kampanja. Wara kull kampanja nagħmlu wkoll studju tagħna biex naraw kif marret il-kampanja u fuq xiex issa rridu nibqgħu naħdmu. Fil-fatt, il-kampanja li minn sena l sena dejjem tiżviluppa huwa importanti li l-ġenerazzjoni li qed tgħaddi bħalissa li qed tikber titgħallem iddaħħal dawn l-affarijiet id-drawwiet li aħna niċċekkjaw lil nfusna nkunu nafu ġisimna kif inhu, what is normal to our body, what is abnormal to our body. Sabiex aħna jekk insibu xi ħaġa differenti nitkellmu mal-ewwel u nieħdu l-kura li jkun hemm bżonn. One News tkellem ukoll ma' Claire Busuttil, pazjenta li ġildet il-marda tal-kanċer u taf kemm tagħmel differenza li wieħed jiċċekkja lilu nnifsu u jkun jaf x'inhuma is-sintomi tal-mard. Għalkemm għandna bżonn nieħdu ħsiebna mill-COVID, xort għandna bżonn nibqgħu niċċekkjaw ruħna u xort għandna bżonn insegwu l-kampanja għax minn x'imkien dejjem titgħallem xi ħaġa. Jiġifieri qatt ma taf biżżejjed. Il-pubbliku jista' wkoll jgħaddi xi donazzjonijiet tiegħu.